أنا بتشين الجلاد أشوف هذا ما هلا شكله ما في الجاش ملا كان شي بروبليم انتم Iva, xaħna maħniex rappresentati fuq ġewwa waqt li l-partit iż-żgħar u l-partit il-kbar huma rappreżentati u għandna mħaddma għandu minn nistana biex jiċċekkjaw il-voti meta jibdew jitellgħu fuq l-iskrin. ħadd toħroġ il-kummissarju u xi ħaġa biex tgħidhom. Qed nippruvaw issa nkellmu daqsxejn Sawa, hawnhekk. Ma smajtu l-indipendenti ma tħallewx jitlu u ħan iċċekkjaw. Ma tħallewx jitlu l-indipendenti qed jiġu inti. Bħal kastora, ġa. Stennew barra u sa jiġri. Mela, bażikament il-kandidati indipendenti ma tħallewx jitlu u issa daħlu biex jaraw għalfejn raġuni li ma tħallewx jitlu biex jaraw l-andament tal-voti. Qegħdin jitkellmu ma' xi uffiċjali. Lajta di. Għadhom ma bdewx huma. Għandna ġara. Għalfejn ħallew xitlu. Dik tot ma kassola wkoll. Istess. Imma tal-imper indaħlu jew le? Għaxin għatix jismu dak partit. Ma l-partit daħlu. Ma jkollu jħed. Ma kena minħas, sa jistajhom l-ebed mux regoli bħala ovvjament daw ma kienux jafu. Laħaq mal-Facebook mal-kamera. U ma' ġurnalisti freelance ukoll. Laħaq mal-moba, nakim ġurnalisti freelance. Ħanedlek, 10 dentri. Ma xissa jħodak, xieġu. Tawa għaw, bħal xismu bħal samut. Umma, aġenti, għata l-partit. Iġi aġenti. Riveri daħlu l-aġenti. Pal-partiti. Mux il-kandidati, kħarsa? Partiti, mux il-nisim. Umma, daħlu l-kandidati. Sorry, daħlu l-aġenti, mux il-kandidati. Il-kandidati jistar jitlu, ġibiri, jena ma lax kandidat, frentu nejlek? Ġibiri, għax mandomx aġenti jistabli. Infatti jena tal-IDPD għaw xismu għara. Daħal, ma dak jiet aġent naħseb, dak mux kandidat.
Ġifieri naħseb dik ir-raġuni jekk qed nifhem sew. Tħanna live ukoll minn fuq it-TikTok ta' PM News. Kien hawn xi problema mal-kandidati indipendenti għal ma tħallewx jitlu. Imma jidher il-problema naħseb kif qed naħsbu aħna hija għaliex qed naraw xi aġenti tal-partiti imma mhux il-kandidati ġewwa. Tal-voti għadhom ma bedix, minn daħal issa fuq TikTok u qed insegu mill-qrib. Din fuq TikTok, mejt huwa. Jekk titlu fuq il-YouTube tagħna tistgħu tisimgħu wkoll ħadna x'intervisti diġà ta' xi kandidat indipendenti u anke ta' Refer David Aġus. Titlu fuq il-YouTube tagħna kom issibu dawn l-intervisti. YouTube PM News Malta. Jidher li x-xaqliqa. Naħseb li ħajibdew iġibu l-kaxxi. Jekk smajtu fimtu sew. Naraw li l-kandidati indipendenti għadhom ma ddaħlux, tibqa' taraw fuq ġewwa hemm ġew. Għandna kif naw l-għapa u hemm ġewwa miktar. Ma ddaħlux fuq ġewwa. Indu naħna nistennew lek naraw x'dar. U għadhom ma bdewx. ħabtu għedin għal-mxiex. Ida li jibdew il-vot għandru dawra, s-sena għal xeġġa. Għannek il-voti jibdew iduru. Xinu CG4 għedin taraw. Nisibna għapost. Għanikona vera, għazek ma damna. Ma taċċina xe pellastru ġibiri?
Daw il-voti. Nibdew ras kuċċaw nisfel. Daq tibdew tisimgħu t-taħbit u tkissri. Naturalment, tikun għaw xi kliem ħażin mhux tortana. Imma ma nistgħux naqtaw, qegħdin xandira live. Dak li qed jarana fuq it-TikTok. Ikun tajjeb li seguna fuq il-YouTube. Inti bil-kamera ħriġt. Qed naraw xi voti jduru. U dana vot għal-Label. L-ewwel vot. Jekk jagħmilha din naħa. Għamela fuq barra jara kulħadd. Hawnhekk vot ieħor għal-Label. Hawnhekk vot għan-Nazzjonalisti. Għandek xi bajrom ċaħatta. Vot ieħor Nazzjonalisti. Vot Label. Vot Label. Vot Nazzjonalisti. Kien hemm xi voti wkoll dubjużi. Voti ieħor dubjużi hemm wara nafx din tarawhom, dubjużi bil-kaxxa. Vot Nazzjonalisti. Hawnhekk indipendenti, l-ewwel vot indipendenti. Kassola, ieħor l-ewwel vot indipendenti. U kien hemm ukoll iktar indipendenti bil-votat biex minn Kassola biss kien hemm. Vot ieħor Kassola u Konrad għall-indipendenti. Jidher l-indipendenti qed jiċċaqalqu hemmhekk. Ieħor Nazzjonalisti wannu tu biss. Label ukoll. Cross voting xejn. Aha. Vot ieħor Label. Vot ieħor Nazzjonalisti. Mis-sample li qed nieħu jisu ma insomma. Ma nafx. Vot Nazzjonalisti, ġifieri. Le, ġifieri qed jiċċaqalqu sewa. Ma nafx li mkaxxa ridi. L-imdistrett hemm miktub hemmhekk biex narħam. Nazzjonalisti. Distretto. Tajjeb, mhux għand. L-ewwel distretto. Jidil il-percentaċ hawnhekk huwa żgħir ħafna l-indipendenti ħanejtek minn dak li qed nara.
Kun maddejna żewġ voti indipendenti. Il-nis cross-voting ma rajtx vot jidilli, kien hemm xi wieħed. Kien hemm xi wieħed. Alex aġusta rejba naħseb għandu l-iktar wannijiet. Mis-sent li qed nieħu jiena mhux qegħdin fil-bota u fuq dil-mejda l-menu. Mħaltina mara, tara? أخطأ بالوان السياح الوان ذاك ذا اشتيشكين كثير Metzola jisaw tal-li huma l-iktar kif kien previstu. Ġviri ħajkonna l-Alex ta' ġusta liba żgur elett u Roberto Metzola żgur elett. Dik kider mill-andament. Hawnhekk DPD, l-ewwel vot DPD u Kassola 1 u 2 Konrad. U dak kien cross voting, vota cross voting. Jidher l-indipendenti jagħmlu cross voting. Vota fuq l-indipendenti. Il-bija jidher li dubjuż da. Il-one okay, il-one okay kien vot kważi dubjuż imma l-one okay. Enta fama dubjużi imma il-one huwa ta' Partit Nazzjonalista. Da cross voting, kif ngħidu. One nazzjonalisti u tala Nkamla fuq il-Labor. Ma tax qabel ngħid għal minna naħseb. Għax ma nsibux kan nitlomba, mmorru toħra. Dax ġissettu. Tajjeb. Jidher li hawnhekk jisu diffiċli biex close ħafna hawnhekk iż-żewġ partiti. Ma naħsebx lajt li Labor hawnhekk, taf qed not. Mela hawnhekk kull ma kien hawn ftit voti għall-indipendenti imma f'dil kaxxa 12
Floriana kienet. Għajsir kaxxa. Ejja, kaxxa tal-Floriana kienet din. La, il-Floriana jisu Viċin u ftit voti l-indipendenti. Ma rajna l-ebda vot għall-Imperium Ewropa fuq di kaxxa. U kien hemm wieħed għall-ADPD, ġifieri. Ħanajdek, jekk taħol persentaġġi fuq di kaxxa, tista' tgħid l-indipendenti qegħdin minn fuq kemm l-Imperium Ewropa u kemm l-ADPD, ma kaxxa waħda tara. Sewa, għadna l-vot. My God, kemm dam jivvota da. Dak għadhom ġew wara oħrajn. Jew daħħala. Imma naħseb id-distaġa ħjar iqogħdu jaraw x'inhu jiġri għajti. Li jqogħdu hemm ġew. Xi problema? Viktor Xerri keċċina l-barra. Viktor Xerri keċċina l-barra? Ejja, keċċina l-barra, b'arroganza, all right. Dak li kien jgħod 5 snin u madux jgħod issa. 5 snin u konna jiena u Arnold Kassola u kandidati indipendenti oħrajn hemm ġew niskrutinjaw il-vot. Issa qed jieħu opportunità li aħna xi ħaġa oħra, mhux nies, kandidati indipendenti, hemm differenza mill-lider, mela l-counting hall hija ta' kulħadd barra tagħna. All right? U għat nikontemplaw xaħna raw xazzjoni legali nistaw nieħu. Minna ħadda drikaxxa l-Floriana hawnhekk. Kien hawn xi vot indipendenti, ftit imma xi 4 ġifieri. Mhux din naħa, ma ngħidlek, dal-kaxxi. Għax għalli jekk la ma jogħġobkomx jitilqu l-barra, okej. Tiegħu hawn. Ewkom? Tiegħu hawn. Tajjeb. Imma għetlu this is a threat to democracy. Għetlu ħan il-rapportat anka l-OSC ħajkun jawwi. Il-rapportani għalli. Issa għet naraw jiġi xismu għaw, Konrad Forge ma xie. Nista naraw Konrad? Jekk tamlu kontat miegħu, jew ma għedulu li aħna we're not happy about it, u jekk hemm bżonn, ikkontemplaw azzjoni legali immedjata. All right? Ħan naraw l-qorti x'tagħmlu. Because we have a right to be in there. Palma konna 5 snin ilu. U kieku kellhom jagħmlu bidliet, kellhom jafżaw. Mhux jitla reġrid u jagħmel regoli ġodda. Issa kanna l-indipendenti. Għandu l-komment ta' x'nu jiġri? X'qed jiġri, Simon? Tispjegana ftit? Jiġri u li għandek sitwazzjoni diskriminatorja enormi kontra l-partit iżgħar. Mhux kontra l-partit iżgħar, partit iżgħar ma mhux dik li diskrimina kontra l-indipendenti, meta għandek 13 indipendenti. Ma jistawx ikunu ġewwa biex jiċċekkjaw il-voti, qed jgħidulna x'aħna kandidati ma nistax inkunu ġewwa mbagħad partiti żgħar li huma kandidati hemmhekk jistgħu jitlu. Ovvjament hemmhekk jużaw nomenklatura differenti biex ikunu preżenti. Ovvjament this is to wait and to measure, so qed jgħid li anke Floriana għadejja għax jiena l-ewwel darba li qed nieħu sehem huwa veteran f'dan il-każ li 5 snin ilu l-indipendenti ħallhom jitlu ġewwa biex jiskritanaw il-voti għax issa bħalissa ma tiġri xejn. Bħalissa kull ma tiġri juru l-wannijiet qabel ma jitlu ġol iskener. Meta jitlu ġol iskener, il-vot jibda jitla wieħed u l-partiti u nemmel il-kandidati indipendenti għandhom dritt ikunu preżenti biex jaraw biex hemmhekk jiġi validat mbagħad il-wan biex to be counted għax kif dik il-lista tal-voti ħatkun validata u mbagħad il-counts ħajsiru kollha awtomatiċi, anke kif ħajsir il-wirt. Aħna bħala kandidati indipendenti m'għandniex dritt ikunu hemm ġew. U naħseb jew aħna jew persuni li rappreżentawna mhux qed ngħidu biss, ma għax aħna għandna nkunu li partit żgħir
per esempio l-APD, li huma wkoll kandidati kollha qegħdin hemm ġewwa. Mela M'għandna xejn l-aġenti. sewwa jagħmlu. Le qed jidruma bħala ġenti qegħdin ġewwa, ma aħna qegħdin Ġifiri barra. kandidati tal-ADPD għedin ġewa Ġewwa, għafan? żgur, aħna barra. Ġifiri plus li għandhom Jista' jkun għadu huma mhux aġenti jużaw kelm oħra rappreżentattivi il-nomenklatura għax inti tista' tidher tista' tidher inti bħala kandidat u agent imma l-aġenti barra mhux aġenti. Yes, but we have. I am also my Li agent. qed nara l-aġenti qegħdin ġewwa. Le, l-aġenti qegħdin barra. Mela, il-kandidati bl-aġenti qegħdin barra, biss il-partiti għandhom id-delegati tagħhom li jkunu ġewwa. Sew. Aħna bħala partit bħala indipendenti m'għandniex nitlu hemmhekk, ma nistax nitlu hemm ġew, ma sew ma ngħatajna l-ebda dritt laqas nappuntaw. Issa kemm ġew. Issa ċertu partiti żgħar iddeċidew li jkunu l-aġent tagħhom infushom u anki l-persuni li jitlu hemm ġew. Ikollhom aktar minn rol wieħed f'elezzjoni. Dak li qed jiġri. Thank you, grazie. Ok, grazzi ħafna. Però rajt ftit voti, indipendenti. U vot. Sissa xejn. Aħna ma rajniex wieħed, rajt wieħed Imperium. Anka it-tifeqija għall-iskabi waddi normal. Mill-Florjana xejn, l-Florjana għedu ma. Għadda l-ħamru fejn id-dalħamru. Ma nafx, idlix fejn. Dal-ħamru fejn, u kif għandu? Għammek jgħamil kaxxi, jara. Għax tlifna postna għuna. Dak Vojt. Tafaw Vojt, istja. Biex tabarza ma vota, eża. Għanse ma rajnix graffitti għanna.
Infatti jidher, jidher Da fare tu dak xamil. Tu dak karama. Prova nel zoom jahna. Hawnhekk ftit kien hawn. Kien hawn peru xi ftit, Le, mis-sample ta' hawnhekk żgur li baxx. Ħafna baxx. Ġala? Check-jaw. Check-jaw. Ġifiri, jekk l-għarna tu għad-dependenti, di titluq naqsu intom. Jekk daħal l-għarna titluq intom. La sens di, no? Ma għabba l-mobba, ma għad-jihdu mirda. Għax l-internet ma l-mobba li naħdem. Le. Għawun għalet naqra problema għax jider li kandidat indipendenti daħal, mentri l-oħrajn ma daħlux. Jider daħal Arnold qed jgħidu li imma kandidat l-oħrajn ma daħlux.
Nafxi ma jitux. Jew kamra wara. Għal-ħan il-bada għalla. Nafxin jizbuħ. Xi setta, for eżempju. tkun l-istess kollox mumkin ikun il-dan. Le, il-wirk jilab. Il-wirk ta' jilab. Nibdew deħlin fl-scanners, il-voti. Għadu marxa li bajsu. Ma mis-sample li għetliħu jina jisu qrib, Emel emmek minn dik il-sample li emmek. Emmek, dak il-distret. Ma nafx nimmu distret, Imma unnek dal-ewwel distret jidin. differenza. Għawek da, għol lejber. Esti, Ma nafx nimmu distret. skont il-distret jidin. Pero mawx jisu sample ma ħasafadu tiħed. Sample ma tiħed. Jena il-brasi bil-għas, Għakki, so għakattalo. Għakattalo qrib ħafna. Għetna qrib, dak temmek kienu qrib ħafna. L-independenti, emmek kienu nazjonisti. L-independenti batiħu, għawnek. Ma għu kien għu għu Għawnek kienu għu independenti għawnek hija, għaraj. ħafna top juzi u għor. Ma kiena xie kommissjoni, ma l-Arnold Midira ħallaw jidħol. U independenti l-oħra ma daħlux. Mxie jitkirsif xie traspura. Pepsi Beret. Għattu spazju ma titħolisti, kien ċappas maġġuġa.
Hawnhekk hawn xi voti indipendenti. Hawnhekk hawn voti indipendenti jidher naqxej mhux ħażin. Dawra. Tannej kimma widwi. Industrianjati. يبقى ده قالوش أصبح لما مغرب شغل لجان صح؟ بقدر هلويه تاني يكون تشوفه سنة زود على الناس عندك ايوه النسبه Others, we have the news. Kind of what indipendenti, cross voting, nazionalisti. Indipendenti sono tanto barra.
بدنا نوريكم أو صاير منه الشيئة سندادات بتاع وهراي هذا على الباتري أحسن لازم بدلها هو دبلتي ما كان فوق كلام ايوه مش هيك هناك حالتين تصنيع ما هي افضل ما كنت بتسكت على ذاك اللي قاعدين فوق اليوتيوب قال وقت نوقف الشانديرة عشان تنبدل البطارية هذا البطارية البطارية هذا ساين شو تركب بالبيتشر ايوه الحمد لله no جنريتك مفعولة هي بسنجيتها ونوصل تجي من هناك اللي من فوق جنات مجران زريع هناك 50-50 كان من فالد فيهم هو فوق مجران مكتيب وكشك اللي يربط المرت قبل ما تنشر الوحدة بسكينة استصنطوا لا صفطوا 30% تمريز Stone CX1 انا عشان من فوق اليوتيوب نطلعوا كتار من فوق اليوتيوب